Il-kelma ormi jew kurmi ġejja minn karem li bil-Grik tfisser dilja, dan għaliex fl-modi mal-ġnub tal-widien li jgħaddu minħal ormi kienu jitkabru ħafna dwili. Naturalment ma tkabbir ta' dwili fuq dawn il-medet tal-art kibret u tferxet is-sena tal-asir tal-Eneb. Din is-sena u l-kultura tal-inbit kienet tidher u tinħass l-aktar fis-seklu 20. Infatti diversi attivitajiet jittellaw minn ħafna rħula Maltin u Għawċin biex issir promozzjoni tal-prodott Malti. Il-preparamenti waslu fl-aħħar ġimgħa għad-9 edizzjoni tal-Festival tal-Inbit f'Ħal-Qormi. Kompetizzjonijiet, esibizzjonijiet, artiġjanat, ikel tradizzjonali u fuq kollox varjetà wiesa ta' mbejjed ser ikunu provduti waqt dan il-festival li ser jittella nhar il-ġimgħa 30 u s-sibt 31 ta' Wissu. Il-pubbliku jista' jżur diversi wirjiet fosthom dwar il-ħidma u t-tasir tal-inbit u għodot antiki li kienu jintużaw fil-proċess. Ġifieri wieħed li ġej jista' jara ħafna affarijiet, speċjalment llum għandna kemm ftaħna il-wirja dwar il-ħidma u t-tasir fl-antik fl-modi ġewwa l-maħżen tal-Armar se jkun hemm ukoll reenactment mtella mill-kumpanija teatrali Anici, dan ir-reenactment jismu l-Imħatra, ġifieri din hija biċċa sketch umoristika wieħed jista' jattendi u jara kun hemm wenzu rożi bejniethom ħajbdew jiċċajtaw jaraw min ħajftaħ il-bieb għaliex nafuhom daw it-tip ta' stejjer naħseb ukoll kienu jarawhom fuq it-television fi żminijiet iktar fil-passat. Preżenti għal ftuħ uffiċjali ta' din il-wirja kien hemm is-Segretarju Parlamentari Rodrik Galdis u saħaq li l-attivitajiet bħal dawn jippromovu aktar il-prodott Malti u bekk tiġi mejjuna l-ekonomija Maltija. Sa dan it-tant il-ħadd fil-għaxija sar issir festa oħra tal-Eneb, din id-darba fil-pjazza tas-Siġġiewi, mis-6 ta' filgħaxija il-qudiem.